Minnu Father Manuel Aquilina. Twilit Santa Vendra, għamilt 10 snin hemmhekk, kont dejjem mal-Karmelitani. Imbagħad wara 10 snin missieri għax hu bennej bena bil-Kirkara u tlajna il-familja kollha hemmhekk. Hemmhekk sirna mitħla tat-Terezjani, jiena bdejt ninġibed lejhom, sirt abbati, sa dan it-tant bdejt inħoss il-vokazzjoni. Għal-patri, dak iż-żmien diġà. U kienu qaluli jekk tkompli. Issa naħduk Bormla il-postulantat. Ġifiri ġejta hawnhekk wara 3 snin Bormla. Bdejt imur l-iskola della Sal, għamilt il-Form 4 u Form 5. Imbagħad meta spiċċajt l-iskola, bdejt in-novizzjat, għamilt sena novizzjat hawnhekk. Dak iż-żmien kienu 20 rasna. Kif spiċċajt in-novizzjat, qalu li issa ħadd tagħmel il-filosofija l-Ingilterra. Hemmhekk kellna kunvent u għamilt il-filosofija hemmhekk sentejn. Wara qalu li issa l-Dublin, ħatibda teoloġija. Għamil sena u nofs hemmhekk. Bdew jiġuni d-dubi u ddeċidejt li noħroġ. Bdejt il-ħajja jibsam, mbagħad u dak iż-żmien issib job ma kienet xi ħaġa faċli. Imma bdejt Lukanda San Ġuljan bħala receptionist. Imbagħad kien hemm din it-tfajla, Katie. Kont nammirha, kont nara tifla tajba meqjusa, minn dawn li tħobb titkellem ħafna, u nġbit leha, badna noħorġu fl-imkien. U wara 4 snin iżżewwiġna, missieri jeni biex bnejna dar, ġifieri. Ġifieri mbagħad meta għamilet Katie, wara kemm dħalt tal-patri mbagħad? Wara xi 4 xhur u nof. Jiena kont imbagħad xorta bqajt għalkemm iżżewweġ, bqajt close ħafna ma' Terezjani u kont terzjarju, għamilt terzjarju xi 40 sena magħhom, ġifieri. Però li ġara kien li meta mietet u s-superjur ta' Terezjani kien ġi wkoll għall-funeral, kont ċempilt biex nirringrazzjah. U dan waqt li konna qegħdin nitkellmu ftit, għalli mistek tiġi magħna inti. U jiena għatlu, għandhom tridu nisju, jiena kelli 74 sena, kont inħossi xewqa fija, imbagħad bdejt inħossi li għandi immur nitlob id-direzzjoni spirituali u qed ngħidlu x'ġara u ma ġarax. U dan għalli Patri Piju kien. Għalli interġa' staqsih u kont qed nitlob bil-Kirkara qed tissek nidħol fis-sagristija u nsibu hemmhekk lill-Provinċjal li mhux suppost ikun hemmhekk. Qatt sinjal lil muli qed ikellimni u jrid xi ħaġa minn għandi. U dħalt u kif dħalt nsibu ma' wiċċi. U ma nafx sellimt sew, u ma naf li għatlu, inti qed tiċċajta meta għet li biex nidħol magħkom nerġa'. Għallu le ma kont qed niċċajta. U bqajt naħseb ftit hekk, għamilt xi 15, niddixxerni, u mbagħad iddeċidejt. Irranġaw il-ġurnata kienet it-30 ta' Mejju, meta dħalt hawnhekk ta' 2018. Għamilt 7 ijiem postulantat. Imbagħad bdejt in-novizzjat. Imbagħad wara li għamilt in-novizzjat, sena wara għamilt il-professjoni sempliċi. Kont nattendi l-Università, kors ta' teoloġija, kienu għamlu li kors speċjali għalija. Suppost idum 7 snin. Ma tistax iddum daqshekk. It-tfal tiegħek kif ħaduha? Għandek 2 bniet u xek? Għandi 2 bniet u għandi 3 neputijiet. Però fil-bidu kienet jibsa għadhom kif jitilfu l-ommhom. Jitilfu l-missierhom u kollu. Għax jiena kont ngħinhom ħafna anka ġifieri meta Katie kienet ħajja. Kont immur l-iskola, noħodhom l-iskola, ngħin anka fit-tindif għax huma jaħdmu kienu allura kienu jsibuha diffiċli daqsxejn. Imma imbagħad mexxejna, l-ewwel urewni qishom li speċi jiena f'sassija u dileta. Imma mbagħad meta qedtilhom isma' ħares u rrepetejta ħafna drabi li jiena lilkom qed importatkom ma' Ġesu biss, ma' ħadd iktar għax lilkom inħobbkom u nħobbkom ħafna. U meta qedtilhom hekk bidlu l-idea mbagħad u għenuna ħafna ġifieri.